Ġie inawgurat il-kampus il-ġdid tal-MKAS Għawdex f'Għajn Sielem b'investiment ta' madwar 400,000 euro saru diversi xogħlijiet l-aktar ta' ristrutturar, alterazzjoni u tisbieħ biex fih jilqa' lill-istudenti li jgħoddu l fuq minn 300. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li fl-edukazzjoni ma nistgħux nistennew ħafna u ġa minn issa fit-tnedija ta' dan il-proġett irridu naħsbu għal pass illi jmiss. Pass illi skontu għandu jkun pjan strateġiku għall-MKAS Għawdex għas-snin 2015-2020 għaliex jemmen li dan il-kulleġġ għandu rwol x'jaqdi fil-komunità Awċija. F'kummenti ma' One News il-Ministru saħaq li partijiet minn dan il-bini kienu fil-periklu li jaqgħu. Issa fih il-faċilitajiet kollha li jeħtieġu l-istudenti u l-edukaturi. Tenna li l-edukazzjoni vokazzjonali hija qasam importanti din jitus u bżonjus u għaldaqstant il-messaġġ tiegħu huwa dan. Iva, issa għandna kampus sabiħ f'Għawdex, imma jkun sabiħ ħafna u ħafna iżjed meta ikollna iktar żgħażagħ li jażlu t-triq tal-edukazzjoni vokazzjonali. Min-naħa tiegħu il-kap amministrattiv tal-MKAS Manuel Attard li mexxa dan il-proġett sostna li kien grazzi għal ħidma konġunta ta' kulħadd li dan il-proġett seta' jseħħ u fi żmien qasir. Saħaq li jinħass il-bżonn li dan ma jkunx sempliċement kulleġġ imma campus biex jaqdi l-bżonnijiet tal-istudent. Fil-fatt l-istudent ma jiġix għal-lezzjoni u jitlaq minn hawnhekk. L-istudent għandu study areas fejn irid joqgħod, għandu librerija li ma kellux qabel, għandu kantin kif rajtu, għandu leisure area li jista' joqgħod jistudja, jista' jirrikreja ruħu, jista' jagħmel dak li jista' jixtieq jagħmel fil-konfini ta' kulleġġ, Wi-Fi tista' taqbdu minn kullumkien. Il-Ministru Anton Refalo qal li dan il-kampus ikompli jżid il-valur tal-Gżira Awċija, proġett li jmur id fit mal-pjan tal-Gvern biex jolli l-livell ta' edukazzjoni u jaħdem għal aktar xogħol għall-Awċin f'Għawdex stess. Il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MKAS Silvio De Bono sostna li biex nevitaw l-insularità l-iktar dik meqjusa doppja f'Għawdex iċ-ċavetta hija l-edukazzjoni. Il-prinċipal u kap eżekuttiv tal-MKAS, Stephen Kakija, sostna li fl-MKAS qed jinħolqu kwalifiċi vokazzjonali nazzjonali li jirriflettu il-bżonnijiet ta' pajjiżna. Dan flimkien ma' żieda ta' korsijiet ġodda kull sena.